xu possibli jekk jitala għajnejja u timmaġinaħ mill-għajnejn ta' tifla il-mama il-papa jamlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħa u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla il-ħin u għaloba jilabuha bis il-baħar mill-għajnejn ta' tifla tara l-pupi umu bil-lejl u jitkellmu bejnietom mill-għajnejn ta' tifla il-morru benna u il-ġamra ħamra u l-fjamma tisfen meta tersa lejha tara ideja x'ma tafx li għamlet ħażin kemm hawn sabiħ dan isħaq jitir marriħ et nara l-libħra u l-bidin u l-kontentizza kull imkien mill-għajnejn ta' tifla ħolma tista' sseħbi ftit trab maġiku l-fantazija mill-għajnejn ta' tifla il-qamar għandu bar xuftejn biex jitbissem lura mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħa u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin kemm hawn sabiħ dan isħaq jitir marriħ qed nara l-ibħra u l-bidien għax dik it-tifla tfittx għax din l-għanja taħħa mhux qed tinstema'. Grazzi.